tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għall-ewwel programm mir-raba' sensiela ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Għal sen oħra, f'din is-sensiela se nagħtu ħarsa lejn bosta kelmiet u espressjonijiet bil-Malti biex nifhmu aħjar minn fejn ġejjin. Wara kollox, dik l-etimoloġija, il-qasam li jħares lejn l-oriġini u l-iżvilupp storiku tal-kliem. Se niftħu din is-sensiela b'daqsxejn storbju għaliex it-tema tal-programm tal-lum se tkun id-daqq. Fl-ewwel parti tal-programm, Dwayne Ellul se jkellimna propju fuq il-kelma daqq. Mhux biss se jitkellem dwar l-etimoloġija ta' din il-kelma, imma se jidħol fit-tifsir differenti li għandha din il-kelma. U jasal ukoll biex jurina r-rabta diretta bejn daqq u tqiq. Il-bniedem sa minn żminijiet primittivi kien jesperimenta bil-ħsejjes kemm biex jinftiem kif ukoll biex joħloq briju u divertiment. Infatti, il-lingwa u l-mużika huma mezz ta' komunikazzjoni universali li jesperimenta bihom kulħadd, inkluż l-aktar tribujiet imbeda fid-dinja. Tantu hekk illi meta l-bniedem primittiv kien għadu qorfni mill-għodod sofistikati u produċa ħsejjes b'daqqiet differenti billi, ngħidu aħna, iħabbad żewġ titskuk ma' xulxin, iġebbed xi kordi stirati, jew saħansitra jonfoħ ġo xi qasba mitluqa li jsib mal-art. Kien propju b'dan id-daqq esperimentali li ġew maħluqin l-ewwel strumenti mużikali biex ikunu jistgħu jakkumpanjaw il-vuċi tal-bniedem stess. Matul iż-żmien, id-daqq kif nafuh illum kompla jirfina, hawn min kapaċi jdoq strument tal-banda jew strument mużikali ieħor, hawn min kapaċi jdoq il-qniepen, hawn min idoq il-mużika fuq ir-radju, jew DJs li kapaċi jdoqqu f'xi diskoteka jew ftit blodot mekkaniċi tagħhom. Imissa tlaqna nisimgħu lil Dwayne Ellul jagħtina aktar informazzjoni fuq il-kelma daqq. Ix-xemx sajfija daqet moda Il-kelma daqq ġejja minn familja kbira. Għandek l-erq d-e ġej mill-Arbi, mela għandna kelma ta' nisel Arbi hawnhekk u għandek fil-Malti għandek daqq, daqquqa, tqiq, budaq, id-daqqa, imdaqq, eċċetera. Aħna llum se ngħidu xi ħaġa fuq daqq u tqiq. Qabel xejn dawn jintużaw ejn nifokaw fuq daqq. Daqq tintuża kemm bħala nom u kemm bħala verb. Allura għandek espressjonijiet pereżempju użata bħala nom għal xi ħadd li ma jibżax minn daqq it-tabal, mid-daqq ta' tnabar, allura ġejjin tal-forka laqqas minn daqq ma jibża. Jew skont id-daqqa nisfnu. Hemmhekk daqqa mhijiex id-daqqa ta' pon, id-daqqa hija l-istil tal-mużika skont id-daqqa nisfnu. Issa ħan nifukaw ftit fuq daqq bħala verb. Allura ġej mill-Arbi, għandna etimoloġija arbija minn daqqa u fl-Arbi għandu diversi tifsiriet fosthom meta ngħidu 8 daqqu, is-sens ta' strajk jiġifieri tikser tbenġel tagħmel ħoss b'istrument, iċċempel. Allura meta jiddoqlok pereżempju il-mobile, qed idoqlok il-mobile. Aquilina jiddokumenta li fl-Arbi tas-Sirja daqq tfisser ħaġa taqsew żgħira, ħaġa mill-liċken hekk bħal traba. Imbagħad għandek daqiqa fl-Arbi tfisser minuta. Sa din il-kelma vassallit hija żewġ tifsiriet fil-Malti. Għax vassalit hija wkoll fil-Malti din, jgħid li tfisser hija relatata mal-ħin, allura minuta, u li tfisser ukoll qabra u tqiq. Bil-Malti tfisser meta tagħmel ħoss b'istrument, allura għandek id-daqq. Llum manka nużawha għal afas play, hawn min juża plejja u hawn min juża doqli din. Jew meta tisma' għandha tifsira wkoll ta' xi ħaġa li toġbok jew ma toġbokx. Jew mhix id-doqli din, pereżempju, nużawha b'dak il-mod daqq. Bat nużawha fil-Malti għandek it-tifsira tad-daqqa ta' pon, mela ħebba liħ u taħ daqtejn. Imma jekk nieqfu għal-mument fil-qniepen, id-daqq tal-qniepen,
inti għandek il-qampina tinsiex li fin-nofsi kollok l-sin u l-sin jaħbad maż-żewġ naħat hekk isir il-ħoss hekk id-doq qampina. Ma' żmien tagħmel man-naħat fejn taħbad tagħmel dak il-grif li jsejħu dawk għandhom minn sem tagħhom, jissejħu l-pjagi. Imma lura tifsiriet ta' daq. Daq tfisser ukoll tani l-flus pereżempju jew tajt, daqqejthomlu lira fuq lira pereżempju. Imma l-iktar tifsira li nsib interessanti għaliex torbot ukoll ma' kelma oħra ma' tqiq hija meta tisħaq li daq id-doq għandha t-tifsira ta' meta tisħaq xi ħaġa, meta titħan, ġifieri kif fir-realtà jagħmlu fil-mitħna meta jgħaddu l-qamħ taħt dik il-ġebla kbira, allura jitħnuh u jiġi trab verament irqiq. Allura għandek din ir-relazzjoni mal-kelma tqiq li fl-Arbi wkoll hija daqiq li mhux jgħid fil-qamħ kif konna qed ngħidu mitquq, id-doqqu, mitħu prattikament. Naturalment hemm ukoll allura relazzjoni ma' dik it-tifsira li semmejna tal-Arbi tas-Sirja għax it-tqieqa hija wkoll ovvjament ħaġa mill-iċken bħal traba. Għandek it-tqieqa. Ix-xemx sajfija daqet moda. Issa li smajna fuq l-etimoloġija tal-kelma daq u xi tifsiriet li nassoċjaw magħha, se nitfgħu ħarsitna fuq il-kelma Skotti. Minħabba li l-Iskotti tista' ddoqhom ukoll. Kif rajna fl-ewwel parti, il-verb daq m'għandux biss tifsira assoċjata mal-ħsejjes u l-mużika bħal meta ddoq diska jew il-klarinett. Fil-każ tal-espressjoni idjomatika id-doq l-Iskotti, kif se jgħidilna dalwaqt Juicy Gatt, it-tifsira hija waħda differenti u tmur lil hinn mit-tifsira tal-mużika. Però qabel ngħaddu għat-tieni rokna, xtaqt naqsam magħkom xi qwil sbieħ bil-verb daq. Ġieli smajtu lil min jgħid li mara bla zaq bħal tiġ bla daq. Hawn irridu nżommu f'moħħna żmien u l-kuntest ta' meta nagħti dan il-qawl qabel niftħu l-kanuni kollha kontra min jużah. It-tifsira tiegħu hija li jekk il-mara ma jkollix tfal, iż-żwieġ tagħha ma jkunx ħieni. Kif nafu tajjeb, dak iż-żmien il-familji kien ikollhom ħafna aktar tfal millum u allura kienu jaħsbu li hemm xi ħaġa nieqsa jekk wara żwieġ il-mara ma jkollix tfal. Żewġ tiqwiel oħra marbuta mad-daq u mal-istess tifsira ta' to play huma jew id-doq jew tisfen u qatt id-doq bit-trumbetta ta' ħaddieħor. Il-qawl jew id-doq jew tisfen jurina li ħafna drabi diffiċli tlaħħaq ma' żewġ affarijiet f'daqqa. Waqt li qatt id-doq bit-trumbetta ta' ħaddieħor ifisser li m'għandekx tiftaħar b'xogħol ħaddieħor. Tlaqna nisimgħu lil Juicy Gatt. U nittama li qatt ma tinqabdu f'xi maltempa ta' doq l-Iskotti jew li taqalaw xeba doq l-Iskotti. Ix-xemx sajfija daqet moda. L-istudjużi ilhom ħafna li jinnotaw illi il-kliem kważi kollu li għandu x'jaqsam mal-bidja, kien nitkellmu fuq bidja qadima ħafna sew tal-bidja tal-moħri, tal-imasqa, tal-luħu, tal-midra, dawn huma kollha kliem qadim ħafna semitiċi ġej mill-Arbi. Fil-waqt li l-kliem kollu li għandu x'jaqsam jew kważi kollu li għandu x'jaqsam mal-baħar, mad-baħir, u speċjalment mal-bini tal-bċejjex tal-baħar. Dak huwa tista' jkollu sqalli. Ngħidu aħna fil-Malti jekk tneħħi l-kelma moqdif, luħ, li hija l-plural ta' ala waħda. U dajsa, il-klim liħor huwa tista' jkollu sqalli, ġifieri stamnari, majjieri, sewwa arblu, poppa, pruwa, daw kollha ġej mill-isqalli. Ħallejt barra żewġ kelmiet importanti ħafna li huma semitiċi ġifen u xini li huma importanti ħafna l-istorja tagħna qed ingerfxuhom, imma ħallina minn dan issa. Meta aħna fil-Malti għandna ħafna espressjonijiet illi għandhom x'jaqsmu mat-temp ukoll biex nispjegaw it-temp. Il-Baħrin kienu l-aktar li ħabtu wiċċhom mat-temp, tgħid il-bidwi mhux ukoll veru mat-temp fuq il-baħar u aktar tal-biża sewa. Aħna ngħidu pereżempju xemx taqli l-ankri. Għaliex inventajna l-ankri dawn nies tal-baħar żgur ħolqu dik l-espressjoni, ma l-ankri huma tal-ħadid sewa u fis-sħana tas-sajf veru jkunu. Issa meta ngħidu xita id-doq l-Iskotti.
Għalkemm forsi mhux kulħadd jaqbel imma hija magħrufa l-ispjegazzjoni ta' din. L-ewwel il-kelma id-doq propja tfisser tagħti daqqa. Iva jekk tfisser, id-doq tfisser tagħti daqqa. Infatti jekk inti ngħidu aħna id-doq it-tambur, pereżempju, inti mhux qed daqqiet it-tambur u jekk id-doq ampina, l-ampina d-doqqa bil-ittija daqqa bil-sin. Sewa ta' ġofija. U il-kiterra id-doqqa u kolla inti tolqot is-swaba tidek il-kordi stirati, id-doq. U mbagħad matul iż-żmien, insomma, id-doq saret fisser to play u kollu aħna ngħidu llum anki id-doq it-trumbetta, għalkemm oriġinarjament id-doq it-trumbetta kienet tfisser il-taqbad it-trumbetta u tija xi daqtajn mal-ħajt, hekk kienet tfisser, imma ħodu fuq kliem li oriġinarjament fin-nisel tagħha id-doq tfisser tagħti d-daqqiet. Sewa. U saret tfisser ukoll id-doq strument ukoll biż-żmien. Issa l-iskotti u m'hemmx dubju fuq din huma xi ħbula li kienu jintużaw dari fil-bastimenti tal-qluħ sewa li jiservuk biex inti triġi il-qala jew il-qluħ. Għax inti biex il-qluħ il-qala taħkem ir-riħ sewa trid tara qed tipponta fid-direzzjoni tajba x'inkella toqgħod perper sewa ma taqbad xejn, imma jekk inti treġija fid-direzzjoni tajba il-riħ jimla l-qala u jimbuttak il-qudiem. Issa biex tagħmel hekk dari li ma kellhomx hydraulic sewa kellhom il-ħbula. Ħbula li kienu marbutin fit-trufijiet tal-qala tal-qluħ li bihom kienu iriġu il-qluħ fid-direzzjoni tajba. Issa ġibu qudiem għajnejkom bastiment tal-qluħ, mhux xi dajsa żgħira tal-qluħ għalkemm dik ukoll ikollha l-iskotti, imma xi bastiment kbir qed jitħabat mal-ħalel u l-mewġ tal-baħar, pereżempju fl-irwiefen u fix-xita qawwija. Meta jkun hekk sewa l-iskotti li qegħdin irriġu l-qluħ jistiraw veru bil-kbir. Sewa tantu hekk li jsiru qishom korda. Għax wara kollox il-korda tal-kitarra mhux hekk hi xi ħaġa stirata ħafna li meta tolqotha inti dvenven. Issa meta l-iskotti jkunu qegħdin jitħabtu mal-qluħ li qiegħed jitħabad bir-riħ ġo fih, tant jistiraw ruħhom u l-xita tant tkun sfiqa u qawwija illi tolqot lill-iskotti u ddoqhom sewa kważi qed tagħmilhom bħal korda tal-kitarra. Jiġifieri il-Malti jekk inkunu nafu il-nisel tal-espressjoni li fih għandu ħafna stejjer interessanti, imma rridu nkunu nafuhom dawn l-istejjer biex napprezzawhom. Xita id-doq l-iskotti qegħdin jistiraw u ma stirati mill-qluħ mimli bir-riħ, ix-xita tanti qawwija li tolqot l-iskotti u ddoqhom ishom kordi ta' kitarra. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet